Il-Fondazzjoni Valletta 2018 daħlet fażi oħra fil-proċess li għandu jwassal biex fl-2018 tkun il-Belt Ewropea tal-Kultura. L-erba' flaxija tnediet identità korporattiva ġdida. Il-marka uffiċjali tal-Valletta 2018 issejja ispirata mit-toroq forma ta' gradilja li hija sinonima għal-jom il-Belt Valletta. Din il-bidla fil-Fondazzjoni Valletta 2018 waslet għall-iżvilupp ta' programm kulturali. Programm li huwa mfassal fuq 4 temi: il-ġenerazzjonijiet, ir-rotot, l-bliet u l-gżejjer. Kawsin Xwireb, il-direttur eżekuttiv tal-Fondazzjoni, qal li l-għan tal-programm huwa wieħed li jġiel il-pubbliku jipparteċipa fl-attivitajiet. Programm kulturali li mhux biss huwa artistiku u sabiħ u jiġbed in-nies, imma anke jipprova jdaħħal kemm jista' jkun nies diversità kbira, aċċessibilità biex dak li jkun mhux biss huwa udjenza u jsegwi forsi b'mod passiv dak li qed jiġri, imma anke huwa parteċipi. Iżda x'qed nistennew li jsir fis-sena 2018? Spettakli fil-Port il-Kbir jew proġetti li involvu tradizzjonijiet tal-ikel jew tal-mużika mhux biss fil-Belt Valletta imma fil-lokalitajiet kollha ta' Malta u Għawdex. Dak huwa l-Kapitali Ewropea tal-Kultura. Iċ-ċermen tal-Fondazzjoni Valletta 2018 Jason Mikallef saħaq li l-Belt Valletta m'għadix belt mejta imma tiżviluppa f'waħda mimlija ħajja u enerġija. U dan huwa rifless fl-identità l-ġdida tal-Fondazzjoni. Viżjoni unika ta' riġenerazzjoni ta' kapitali, riġenerazzjoni ekonomika, soċjali u kulturali. Għalhekk illum tkellimna fuq implementazzjoni ta' programm kulturali li jkun aċċessibbli għal kulħadd u fuq kollox proġetti kapitali li ser jaraw it-trasformazzjoni, ir-riġenerazzjoni ta' ħafna postijiet.